Mill-2005 sal-lum, it-traffikanti tal-bnedmin batu bid-dajjes lejn Malta 21,858 persuna. Fl-istess perjodu minn dawn 5,127 ġew rilokati minn Malta lejn pajjiżi oħra. B'kollox, pajjiżi fl-Unjoni Ewropea ħadu ftit aktar minn 1,700 immigrant, filwaqt li l-Amerka weħida ħadet aktar minn 3,300, kważi d-doppju ta' kemm ħadet l-Unjoni Ewropea. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Evarist Bartolo qal li l-aktar pajjiżi li għenu lil pajjiżna fl-Unjoni Ewropea huma Franza u l-Ġermanja, flimkien mal-Irlanda, il-Portugal, Spanja u l-Lussemburgu. Madankollu innota li l-Amerka, speċjalment taħt l-amministrazzjoni ta' Barack Obama, kienet ta' spalla akbar għal pajjiżna. Nixtiequ ngħinu aħna magħrufin bħala nies qalbna tajba, imma nifhmu wkoll li meta għandek dawk l-eluf jaslu, huwa ġust ukoll li l-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, il-kelma Unjoni tfisser li inti maqud, tifisser li tagħmel affarijiet flimkien, jieħdu wkoll ir-responsabilità tagħhom u ma jħallunix waħedna. Il-Ministru Bartolo tenna l-pożizzjoni ta' pajjiż żgħir bħal Malta li jeħtieġ soluzzjonijiet mill-Unjoni Ewropea dwar l-immigrazzjoni. Tkellimt ma' kummissarji tal-Unjoni Ewropea jgħidulna għandkom raġun, tkellimt ma' uffiċjali għolja tal-Vatikan jgħidulna għandkom raġun, tkellimt ma' uffiċjali għolja tal-Ġnus Magħquda jgħidulna għandkom raġun, m'għandkomx titħallew waħedkom u naħseb li veru. M'għandniex nitħallew waħedna, lesti nagħmlu l-parti tagħna, imma m'għandniex nitħallew waħedna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.